Id-deputat Laburista Glenn Bedingfield ingħata kuntratt ta' 43,000 euro fis-sena mill-Gvern fir-rwol ta' Chairman Eżekuttiv tal-Kumitat tar-Riabilitazzjoni tal-Kottonera. Dan kien irrapportat mill-Gazzetta The Sunday Times. Sa ftit ilu Bedingfield kien wieħed mill-konsulenti tal-Prim Ministru Joseph Muscat f'Kastilja fejn xogħlu kien li jiġbor l-informazzjoni għal mistoqsijiet parlamentari li jsiru. Wara li ġie elett bħala membru parlamentari fl-elezzjoni ġenerali li għaddiet u beda jgawdi mill-onorarja parlamentari ta' madwar 20,000 euro li issa se jkunu qed jiżdiedu bi 43,000 euro li se jkun qed jingħata għal din il-kariga l-ġdida. Il-Gazzetta rrapportat li l-kuntratt li jingħata lid-deputat Laburista huwa simili għal dak li kellu meta kien jaħdem fl-uffiċċju tal-Prim Ministru. Irrapportat ukoll li l-pożizzjoni l-ġdida li jingħatat lil Bedingfield li għal ta' snin u qrib ħafna ta' Muscat ingħatatlu ftit żmien wara li skadilu l-kuntratt fl-uffiċċju tal-Prim Ministru. Din il-pożizzjoni l-ġdida tinkludi salarju li jixbaħ dak ta' assistent direttur fis-servizz pubbliku flimkien ma' rata tal-overtime li kważi tilħaq 8,000 euro u allowance tal-karozza ta' ftit anqas minn 5,000 euro. Tinkludi wkoll il-ħlas tal-kontijiet tal-mobile tiegħu mit-taxxi tal-poplu. Il-Gazzetta notat kif fil-kuntratt m'hemmx stipulat l-ammont ta' sigħat li d-deputat Laburista u mitlub jaħdem jew mill-iem uffiċċju għandu jaqdi dmiru. Jingħad biss li hu jirrispondi direttament lil kollega tiegħu fil-grupp parlamentari Laburista, il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici.